Xaru nofsilu Lorenz Gonzi fuq ix-xandir tal-Istat għalli wettaq il-wedit kollha li hu kien għamel qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Ma kemm wettaq minn dal-programm? Kollu. Iżda l-ħadd li għadda 5 ġimgħat qabel l-elezzjoni, Lorenz Gonzi talab lin-nies biex jagħtuh 5 snin oħra sabiex ikun jista' jwettaq il-wedi li huwa għamel 5 snin ilu. Ħaġa biex inwieġeb anki kummenti li qed isir illi dak kollu li aħna ma laħħaqniex nagħmlu fil-leġislatura li għaddiet sa nlaħqu nagħmluh fil-leġislatura ġdida. Mistoqsi li mija l-verità, Lorenz Gonzi wieġeb li l-verità qiegħda fin-nofs. Li inti xarilu f'Bondi Plus kontet li l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista tal-elezzjoni li għaddiet twettaq kollu l-ħadd li għadda però f'intervista fuq Radio 101 qed li għandek appellajt lin-nies sabiex jerġgħu jagħtuk fiduċja l-5 snin oħra biex twettaq il-wedi li ma lħaqx twettaq tul dawn il-5 snin. Speċi jekk twettaq kollu l-programm elettorali, allura ma kellekx għalfejn tagħmel dal-appell fejn qiegħda l-verità? Verità qiegħda fin-nofs. Il-verità hija li l-programm elettorali fil-miżuri l-iktar importanti tiegħu twettqu u anki iżjed minnu. Fost l-affarijiet li Lorenz Gonzi ma wettaqx fl-aħħar 5 snin hemm il-liġi tal-whistleblower kif jikkonferma huwa stess. Affarijiet li bdejnihom imma ma lħaqniex għalaqnihom. Pereżempju, il-liġi tal-whistleblower qiegħda fuq l-aġenda tal-Parlament. Id-dibattitu tagħha kellu jibda, ma lħaqniex nagħlquh għaliex għamu xi punti ridna nivverifikawhom ma lħaqitx ingħalqet. Il-liġi dwar il-koabitazzjoni wkoll hija pubblikata, ma lħaqniex għalaqnija u għad irridu nagħlquha. Fl-istess li Lorenz Gonzi jgħid li wettaq dak li kien ta' priorità mill-programm elettorali ta' 5 snin ilu, jammetti li l-President tar-Repubblika fil-ftuħ tal-Parlament kien iddikjara li l-Whistleblower Act u l-liġi tal-koabitazzjoni kellhom jitqiesu bħala priorità. Il-liġijiet u oħrajn illi kien semmihom ukoll il-President fid-diskors tal-ftuħ tal-leġislatura li aħna konna għadna li huma priorità. Ma' One News Lorenz Gonzi reġgħu li liġi tal-koabitazzjoni waslet biex titwettaq, anke jekk ilha tkun imwiegħda 16-il sena. L-impenn tagħna huwa li nagħmluh, pereżempju liġi dwar il-koabitazzjoni ma kienx fil-programm elettorali oriġinali tagħna, kienet qiegħda fil-programm elettorali ta' xi 3 elezzjonijiet ilu. Ilha 16-il sena mwiegħda. Eżatt, wasalna biex nagħmluha. Hemm qiegħda liġi abbozz. Skont Lorenz Gonzi l-Partit Nazzjonalista minkejja li ma rnexxilux iwettaq xi wedi li għamel, wettaq affarijiet li ma kienx wieħed, bħal eżempju semma id-divorzju. Dan minkejja li l-Prim Ministru nnifsu kien ivvota kontra dħul tad-divorzju, minkejja li f'referendum il-maġġoranza tal-poplu kien ivvota favur id-dħul tiegħu. Ma wettaqtux kollu imma kif qed fuq Bondi Plus, ġifieri qed mod żbaljat xarilu. Le, kont korrett, wettaqna l-punti prinċipali u għamilna iżjed. Għaliex fil-leġislatura li għaddiet irid infakkar li ġraw affarijiet li ma kinux maħsubin għamilnihom ukoll, inkluż insemmi liġi tad-divorzju.